Din kienet opra ta' karità. Ek għalli jitfajjel Karl li wetta għat erojku meta salva tarbija ta' ftit xhur illi kienet qed tereq. Mort niltaqa' ma' Karl fid-dar fejn jgħix fir-Raba ta' Għawdex fejn qal l-ewwel darba irrakkonta dak illi seħħ. Inti kont qed mar sal-forn, spjega li ftit ġara l-ewwel qabel kollox. Jien kont qed niekol u nara l-baħar. U fid-daqqa u l-ħin nisma' help. U mbagħad mort nara min u nara mara b'saqajja ġew waħda mill-iskaluni ma tistax toħroġha u t-tifel qed jera. Jien kont qiegħed man-nanna tiegħi u qedtilha nanna it-tifel ħajjera u bagħad toqbis talih. Meta inti inżilt fil-baħar, spjega li ftit x'rajt dak il-ħin, jiġifieri inti nżilt biss u rajt it-tarbija hemmhekk. X'kienet is-sitwazzjoni eżattament? It-tarbija bdiet sejrek biex tipprova titla' l fuq, imma iktar bdiet nieżla. Jien ma kellix nagħmel iżjed klif intallaħħa biex tieħu l-arja. Malli tellet fuq l-art it-tarbija ingħatat l-ewwel għajnuna. Nanna tagħtu daqtej fuq daru, ir-rametta, xi ħalib u l-ilma li kien bala. Karl li għad għandu biss 10 snin jispjega kif dak il-ħin ħass l-obbligu li jmur jgħin. Isni ħassejt li dik it-tarbija qudiema kellha ħajja tarbija ta' sena, kellha ħajjita x'tagħmel. U Karl, kif iħossu wara din l-esperjenza? Isni proud li jien koraġġjuż. U jekk jinsertu jkun hemm sfortunatament xi kassim li hekk, x'messaġġ għandek il min forsi jkun qed jara xi ħaġa bħal din is-seħħ? Jagħmel il-kuraġġ u jagħmel bħalma għamilt jien. Jagħmel opra ta' karità. L-att erojku ta' Karl ġie mfaħħar fuq il-medja partikolarment fuq is-sit maltarightnow.com illi xandar din l-aħbar. Mijiet qed isejħu biex Karl jingħata rikonoxximent. Gburin binhom, il-ġenituri ta' Karl spjegaw kif omm it-tarbija ċemplet imbikma biex tirringrazzjahom ta' din l-opra ta' karità illi wettaq binhom mat-tarbija tagħha.